Uffiċjali tal-Pulizija flimkien mal-Armata dejjin bitfittxija ta' żewġ persuni li ħarbu minn ajruplan ta' Turkish Airlines wara li dan għamel inżul ta' emerġenza fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Net News huwa informati li żewġ persuni ġew arrestati fil-waqt li tnejn oħra għadhom ma nstabux. Il-każ seħħa l-ħabta ta' nofsinhar meta kelliema l-Pulizija spjegaw ma' Net News li titjira ta' Turkish Airlines li telqet minn Istanbul bid-destinazzjoni aħħarija tkun Marrakesh fil-Marokk kellha twettaq inżul ta' emerġenza f'pajjiżna. Dan kif passiġġier Marokkin ħassu ġieħ u għalhekk kienet mitluba attenzjoni medika immedjata u urġenti propju f'pajjiżna. Mill-ewwel indikazzjonijiet jidher il dan l-inżul ta' emerġenza ma talbitx assistenza tal-Forzi Armati ta' Malta. Kollox inqala mal-wasla tal-ajruplan kif mill-ewwel jidher li waqt li kienet iddejjat fiċċija tal-bagalja tal-passiġġier li ħassu ma jinflax, 4 persuni taw is-salt u ħarbu għal fuq ir-runway. Ġie rrappurtati li l-passiġġieri fetħu l-biba ta' wara u ħarbu mill-ajruplan fejn sa sitra kellhom jaqbżu kif ma kienx hemm taraġġ. Allegatament huma ħarbu jiġru fil-parti tal-ajruport fejn preżentament għaddej xogħol ta' kostruzzjoni. Dan kollu wassal biex skattat tfittxija għal dawn is-suspettati kemm minnaħa tal-Armata propju fejn dal-ajruport kif ukoll bil-Pulizija madwar iż-żona. Ġie konfermat li l-passiġġieri li allegatament ħassu ma jiflaħx ittieħed minnu fih l-isptar Mater Dei għal kura u osservazzjoni iżda fl-istess waqt kienet jinżamm taħt arrest ukoll. Sissa l-identità ta' dawn il-persuni għadha ma ġietx ippubblikata. Intant ġie rapportat li l-ajruplan ta' Turkish Airlines diġà telaq minn Malta u kompla lejn id-destinazzjoni oriġinali tiegħu.